Merħba tfal! Il-ktieb li se naqraw illum jismu Wiżżu ħdejn il-Baħar. Huwa miktub mill-Lora Wall u Illustrat minn Rebby Vella. Ejjew narafu x'inhu dal-ktieb. Wiżżu! Illum ġurnata sabiħa. Vaganza! Illum immorru sal-baħar. Wiżżu qatt ma kien mar il-baħar? Amanda u l-mama poġġew l-affarijiet tal-baħar ġo basket. Ħadu l-krema ta' kontra x-xemx. Kif waslu fil-bajja, Amanda neħiet is-sandli u qadet ħafja fuq ir-ramel. Wiżżu mexa fuq ir-ramel. Amanda ġita idea. Ejja nbinġu fir-ramel. Wiżżu żejjen bl-arzellu l-alka. Kemm ġiet sabiħa, qalet Amanda. Wiżżu u Amanda għamlu aktar disinji. Għamlu ħafna u ħafna aktar disinji. Imma stenna ftit. Wiżżu fejn mar? Onk. Amanda u Wiżżu ntlew ramel. Morru tlaħalhom ir-ramel fil-baħar, qalet il-mama. Il-baħar tassew kbir. Huma niżlu fil-baħar flimkien. Amanda u Wiżżu qabżu fil-mewġ. Kemm qed nieħu pjaċir, qalet Amanda. Wara ftit bdiet gorżaqhom. Amanda libset il-kappell sakemm il-mama ppreparat l-ikel. Amanda u Wiżżu kielu l-ħobs. Il-granċ u l-qawwija ma ħallewhomx bil-kwiet. Ajma, miskin Wiżżu. Ejja nixtru ġelat ħajaddilek, għantlu Amanda. Kemmu tajjeb, qalet Amanda bit-bissima. Ejja nibnu kastell tar-ramel. Ramel, bramel, pali. Amanda xaqet tibni kastell kbir. L-isbaħ wieħed. F'daqqa waħda ġiet żunżana. Wiżżu, attent għall-kastell! Wiżżu għamel f'qalbu. Amanda bil-geddum. X'ġara? Staqsew tfal. It-tifel tbissem. Ġietu idea. U bena kastell ieħor. Tifel, tifla, tfal. Flimkien huma bnew l-ikbar u l-isbaħ kastell tar-ramel. Kemm ġie sabiħ? Onk, qal Wiżżu. U b'hekk wasalna fit-tmiem tal-istorja. Issa llum ħanorikom kif nistgħu nagħmlu xena tal-baħar bħal din ta' hekk. Din hija sempliċi ħafna biex tagħmilha, kull ma rridu huma dawn l-affarijiet. Irridu kartonċina, idealment tkun blu, ħalli jkollna is-sema lesta. U mbagħad għandna bżonn xi karti tal-kulur bħal karta safra biex nagħmlu x-xemx u karti xi kuluri oħrajn jistgħu jkunu kuluri li tridu. Jien għażilt l-aħdar, il-vjola u r-roża. U mbagħad għandna bżonn popsicle stick bħal din u għandna bżonn karti tat-tajr biex nagħmlu il-mewġ tal-baħar. Sewwa, għandna bżonn ukoll kollha biex inkunu nistgħu waħlu kollox flimkien. Mela, l-ewwel li rridu nagħmlu huwa li naħdu l-karti tat-tajr u naqtawh biċċiet iżgħar. Ħalli nkunu nistgħu nagħmlu il-mewġ u jiġisu fuq xulxin. Sewwa.
Nistgħu nerġgħu nitwuh fit-tnejn. U nerġgħu naqtawh. U nibqgħu nagħmlu hekk sakemm ikollna qisu 4 strippi ta' karti tad-tajr sewwa ħalli jkun jista' jiġi fuq xulxin. U mbagħad irridu npinġu x-xemx. Biex npinġu x-xemx l-ewwel nagħmlu ċirku u naqtaw. Mbagħad nagħmlu r-raġġi. Ir-raġġi nistgħu naqtaw sempliċement strippi bħal din. Bħal din sakemm ikollna biżżejjed raġġi biex nagħmlu xemx. U mbagħad inwaħħluhom fuq il-kartonċina wkoll. U mbagħad irridu nagħmlu id-dajsa li għandna fin-nofs. Ħdejn il-baħar ovvjament ikun hemm id-dajjes. Biex nagħmlu din, irridu npinġu xi ħaġa hekk għal qiegħ id-dajsa. U mbagħad nagħmlu nerġgħu strippa għal nofs tad-dajsa. U naqbdu nistgħu kulur ieħor u nagħmlu qishom żewġ triangoli. U b'hekk ikollna d-dajsa tagħna wkoll. U mbagħad nistgħu nagħmlu ġelat bħal dan. Naqbdu kulur ieħor jekk nistgħu. U npinġu qisu nofs dawra tont. Naqtaw. U mbagħad nieħdu stikka bħal dawn u naqtawha min-nofs ħalli ma jiġinix twil wisq il-ġelat. Nużaw l-imqas, noqogħdu dejjem attenti u nsaqsu lil xi adulti jgħinna. U mbagħad inqeduhom kollha fuq il-karta, nagħmluhom kif irridu. Naqbdu l-biċċiet kollha. Naqbdu kollha bħal din u nwaħħluhom. U tiġi xi ħaġa hekk l-istampa tagħna. Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li jogħġobkom dan il-ktieb. Insellmilkom u nerġa' narakom.